Il-Għawdex Channel irċevet 7 proposti minn operaturi Maltin u barranin biex jisibu magħha fl-Operat tas-servizz Tal-Fast Ferry bejn Malta u Għawdex. Il-Ministru għall-Għawdex Ġassin Karwana spjegat kif il-ġimgħa li għaddiet ingħalqet l-ewwel fażi tal-proċedura biex jinstab operatur tas-servizz li se jkompli joffri aktar aċċessibilità bejn iż-żewġ gżejjer. L-operatur li eventwalment jintgħażel se jsieħeb mal-kumpanija Għawdex Channel biex jibda joffri dan is-servizz ta' trasport li se jkun issussidjat. L-offerta tobbliga li min jieħu l-kuntratt joffri dan is-servizz ta' ġar tal-passiġġieri bejn il-port tal-Imġar u l-port il-Kbir. Skont il-Preliminary Market Research li għamt il-Għawdex Channel kien hemm 7 operaturi li huma interessati fosthom dawk lokali kif ukoll anke internazzjonali u dan juri li hemm interess qawwi biex dawn l-operaturi jkunu partners mal-Għawdex Channel għal proġett tal-Fast Ferry biex ikunu jistgħu jissottomettu l-offerta tagħhom flimkien għat-tender tal-PSO. Is-servizz tal-Fast Ferry mistenni jiffaċilita l-ħajja ta' bosta wċin li jaqsmu l-fliegu kuljum. Minn barra l-aċċessibilità l-istess servizz jkun qed jagħti wkoll opportunità alternattiva ta' ġar ta' passiġġieri. Il-Fast Ferry mistennija jorbot mal-mol wara dwana fil-port il-Kbir biex il-passiġġieri jkunu jistgħu jagħmlu użu mill-lift tal-barakka. Skont is-sejħa l-prezz sussidjat tal-lawċin se jkun ta' 6 euro bir-ritorn. Il-Ministru għall-Għawdex qalet li dan is-servizz flimkien mas-servizz tal-vapuri tal-Għawdex Channel jawgura tajjeb għall-influss ta' nies bejn iż-żewġ gżejjer. L-influss ta' nies li qed jiġu lejn Għawdex qed jiżdied u allura rridu naraw prospetti oħrajn fosthom li l-possibilità li jkun hemm ir-raba' vapur li jkun jista' wkoll joffri s-servizzi tiegħu.